Il-Kjara Lura mill-Ukrajna, il-Malta Songi suspetta irregolaritajiet fil-votazzjoni. Broadcasting Union biex ikun kjarifikat jekk waqt il-Eurovision nhar is-Sibt sarux irregolaritajiet fis-sistema ta' televoting. Il-Malta Song b'mod partikolari irid jikkjarifika jekk f'xi pajjiżi fosthom fl-Albanija u fir-Rumanija sarx verament televoting kif suppost inkella l-votazzjoni saritx minn ġurija. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet li indirizzaw illum wara nofsinhar il-chairperson tal-Malta Song Grace Borch u l-kantanta Kjara. Ir-riżultat li kisbet Malta fil-Eurovision nhar is-Sibt li għadda kien wieħed tajjeb iżda Kjara ddikjarat li onestament kien ħaqna aktar. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet Kjara qalet li wara l-festival kienet dispjaċuta għar-riżultat għalkemm it-tieni post xorta kien ser jgħinha fil-karriera tagħha. Madankollu l-Maltin kollha laqgħu ir-riżultat u tawa merħba fl-ajruport li kienet waħda inkredibbli. Fil-waqt li din kienet l-aħħar konferenza stampa mill-Malta Song qabel jintemm it-terminu tiegħu f'Ġunju, Grace Borch ħabret li ser titlob li jisir tibdil fil-kompożizzjoni tal-bord bl-iskop li jkun hemm nies inkarigati esklusivament mill-marketing tal-kanzunetta Maltija. U minkejja li kienu s-sija ta' filgħodu ftit wara, matul il-lejl li għadda mijiet ta' Maltin xorta waħda marru l-ajruport biex jagħtu merħba lil Kjara. Fis-servizz li jmista Liża Libreri li kienet preżenti fl-ajruport flimkien mal-kameraman Steve Psajla u Clayton Tanti, insegwu l-ewwel kummenti ta' Kjara waqt konferenza tal-aħbarijiet li indirizzat mal-wasla tagħha. Minkejja li kienu sija u nofs ta' filgħodu mijiet ta' Maltin imlew is-sala tal-arrivals tal-ajruport biex jagħtu merħba mistħoqqa lill-ambaxxatriċi tal-kanzunetta Maltija Kjara. Illi preċiżament 24 sija qabel irnexxiera tikseb it-tieni post prestiġjuż għal Malta fil-50 edizzjoni tal-Eurovision fi Kiev, l-Ukrajina. Kjara akkumpanjata mill-membri tal-Kumitat tal-Malta Song waslet lura Malta b'titjira diretta minn Munich fil-Ġermanja li niżlet fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ftit wara sija u kwart ta' filgħodu. Hemmhekk sabet tilqaha folla kbira ta' ammiraturi, kollha ansjużi biex isellmula u jirringrazzjawha tal-unur kbir li għamlet lil Malta. Qabel però Kjara indirizzat konferenza stampa fil-VIP Lounge tal-Ajruport, fejn sabet jilqaha fi sem il-Poplu Malti il-Ministru tat-Turizmu u l-Kultura, Francis Zammiddimek. Meluba mill-emozzjoni u bidmuħ fajnija, din kienet l-ewwel reazzjoni tal-kantanta Maltija. Vera nixtieq nirringrazzjal kulħadd, ovvjament is-support ma waqaf xejn. Ħassejt is-support tal-Maltin il-ġimgħa kollha ma waqafx minuta sal-lum stess, jiġifieri. U nixtieq nirringrazzjal kulħadd għax vera kienet esperjenza li qatt ma stenejt ta' nerġa' ngħaddi wara ngħid. Jiġifieri nirringrazzjakom ħafna ta' dak kollu li tajtuni din il-ġimgħa. Mistoqsija x'ħassed f'dak il-mument meta tħabbar li kienet ġiet klassifikata fit-tieni post Kjara wieġbetek. Il-verità kienu tħadd mut. Kont se mut. Ifhem, jiena bniet, ma jinni ngħidha di tliet xhur li meta nidħol xi ħaġa nidħol biex nerba. L-istess klima tilek ukoll. Allura dak il-ħin kien diżappunt. Iktar ma tersaq viċin tal-ewwel pożizzjoni, iktar tħoss id-diżappunt meta ma toħodix. Però mbagħad ovvjament il-ħin jibda dej u tibda tirrealizza kemm ġejt tajjeb, mbagħad jgħaddilek, ma dak il-ħin ikun naqra ħin kritiku ftit. Għalkemm il-verdett tal-pubbliku tal il-Malta t-tieni post wara l-kantanta tal-Greċja Helena Paparizu, il-kanzunetta Maltija Angel, interpretata b'mod eċċellenti minn Kjara, is-Sibt fil-għaxija, kienet ivvutata fl-ewwel post mill-ġurnalisti. Tal-press hija l-iktar inħossu aħna, hija l-iktar ġenwina, verament qalu li ma għalihom hija l-aħjar kanzunetta. Il-Ministru Zammiddimek fisser ir-riżultat miksub minn Kjara bħala wieħed eċċellenti. Anka għaliex bil-limitazzjonijiet kollha li għandu pajjiżna, xorta waħda jirnexxielu jkun minn ta' quddiem fejn tidħol il-kompetizzjoni. Nirringrazzjaw Katu Prosit, meta ngħidu li Kjara waħedha mingħajr spettaklu ta' koreografija, mingħajr forsi dak il-marketing enormi li jkollhom pajjiżi fermi kbar minnha, jiddinnexxielek tisra l-jum ta' tant nies mhux biss pajjiż naturalment ma madwar l-Ewropa kollha. Grazzi. Grazie. Kien dan ukoll li spikka fil-kommenti tal-mijiet ta' nies li follaw biex ikunu minn tal-ewwel biex jilqgħu lil Kjara. Dawn huma xi wħud minnhom. X'ħassej dak il-ħin xi ngħidha li ġiet it-tieni? Nitkexkixha tal-part u qabad dil-biki. X'nammiraw id-determinazzjoni tagħha u tagħtina koraġġ lilna bħala poplu biex ikollu jmissru quddiem. Għax inħossuna kburin ħafna li għamlet inna dan l-onur għal Malta. Post tajjeb ma kien ħaqqa l-ewwel. Unur kbir għal Malta hu. X'ħassej dak il-ħin xi nrajtna fit-tieni post u Kjara tkanta fuq il-park. Eċitament kbir hu u fer. Fuq il-park bejja nibku. U kif bit tiġi t-tieni fraħna ħafna.
Intant, issa Kjara tħares il-qudiem biex wara żewġ successi kbar fuq il-Park Internazzjonali, it-tielet post fl-1998 u t-tieni post din is-sena tkompli bil-karriera tagħha. Kif ikkummentati istess, da' suċċess jiftaħ beraħ il-bibien u d-dima. Bl-ewwel impenn wara t-nedija tal-ewwel album tagħha se jkun kunċert kbir f'pajjiżna li għalih stiednet lill-kantant ta' Ċipru Kostandinos, illi laqa' mill-ewwel din l-istedina. Nadwissa l-suġġ.